Xi skop jifdli l-ħajja jekk il-ħajja l-unika għan tagħha li tipprepara għat-tmiem tagħha? Għax huma jgħidu li m'hemmx tmiem. Okay. All right. Illi m'hemmx tmiem u tibqa' għaddejja il-ħajja. U illi lan ukoll. U inti x'taħseb fuq il-ħajja ta' wara l-mewt? Jiena qed nipprattika. Ma nistax ngħidlek illi iva hekk hemm, imma inħoss illi hekk hemm. Allura peress li jiena nemmen illi hekk hemm, x'ħan iżraġa moħħi. Jiena l-idea tiegħi illi għandi illi bil-kliem, bil-emil u bil-aġir tiegħi inġib il-ġid. Issa u l-inkun naf x'inhu dak il-ġid, per eżempju, ngħidu lilek. Eżempju kbir ħanġib. Intik daqqa u b'dik id-daqqa naf illi ħanitfek ġa triq fejn inti ħassaqsi inti minn inti u ħat evolvi bħala bniedem. U ħat evolvi u ħat iġi fi stat fejn inti wkoll ħat tkun tista' tgħin il-ħafna nies. Imma jien nkun nista' nara. Da affarijiet li naħseb jiena. Mela jgħid ħantik daqqa u konxju ta' dik id-daqqa x'ħaj jiġri fil-futur. U hemm xi ħadd ieħor li jekk inti dik id-daqqa ħajkun xokk, forsi mhux jkun mhux ħajħu dik it-traġettorju tal-ħajja u għandi bżonn inkellmu kelma differenti. Ngħidu isma'. Forsi mhux hekk l-affarijiet. U dik il-kelma taf jgħid wow men hawn l-imħabba fil-ħajja. U daw ukoll mar fuq triq u dik jiena jekk inkun nista' nasal f'dak l-istat fejn inkun nista' nares ma' x'hemm bżonn f'kull ħin u f'kull mument biex jiena nkun ta' ġid. Mela tlaqna?